Frott, xejjex, annimali, għana u ikel Malti imlew il-ġonna tal-busket fil-jum tal-Imnarja. Il-festa dedikata l-bdiewa u r-raħħala hekk kif wara xitwa ta' xogħol ma jiqaf xejn bi kburija dawn jesebixxu l-prodotti tagħhom hekk kif jintemm l-istaġun agrarju. Staġun li sfortunatament ma kienx wieħed feliċi għall-bdiewa, kif tgħidilna Anna Zara. Vera li morna ħażin, però bis-sistema għaqlija tal-bidwija għaqli sewwa, inna naħsbu għal-ħażnit tal-ilma, aħna għandna l-ħażnit tal-ilma sewwa, għandna naħa tar-Rabat in-nixxijat. Minkejja li x-xitwa għaddiet din jista' jkollha impatt fuq il-frott tas-sajf, hekk kif is-siġar tal-frott ma ħadux is-sustanzi u t-tisqija meħtieġa tul l-istaġun xitwi. Attrazzjoni li ġibdet in-nies kienet il-kompetizzjoni tan-naċċ, maqsuma f'żewġ kategoriji, dik ta' sbuħija u l-oħra ta' min jipproduċi l-iżjed ħalib. Spjegalna dwar dan Noel Mifsud. Il-bieraħ filgħodu naħħejnilhom il-ħalib li kellhom biex jalqu 24 sija tal-lum. Issa għandhom 24 sija, issa jaraw min jiżel iktar jieħu l-ewwel u t-tieni u t-tielet. Sezzjoni li kull ma jmur dejjem tikber f'din il-festa hija dik ta' tjur. Ħammim, gammim, summin u kull xorta ta' tiġiġ, fosthom tas-simna u tal-bajt. Settur li ilu jaħdem fih sa minn ta' żgħira Morgan Mifsud li qalilna xi wassal biex tiġiġa tbid bajt iktar bnin. Li kelli li tiekol it-tiġieġa u Malta għadna it-tiġieġ ta' Malta jiklu ikel naturali bħal qamħarrun, soja u affarijiet naturali. Minkejja diversi attrazzjonijiet, l-aktar waħda li niżlet għasel ma' tfal kienet dik tal-fnik. Din is-sena b'innovazzjoni, kif spjega Felix Farrugia. Bħala terapija tfal jorganizza petting section kif qegħdin taraw warajja. Għax it-tfal vera meta jidħlu fl-atmosfera tal-annimali iħossuhom komdi u vera sodisfaċenti, speċjalment meta jħossu il-pil ta' dan il-fenek. L-akbar sfida d-dilettanti tal-fnik hija li jkomplu jsostnu r-razza purament Maltija tal-fnik, dik imsejħa tax-xiber, li tnislet minn dik selvaġġa. U ma setax jonqos l-ikel tradizzjonali Malti, l-aktar popolari l-fenek moqli, imsajjar b'dedikazzjoni minn Oswald Cicluna. Fenek tajb ikun fenek ta' Malta u l-importanti taqliħ, imma mbagħad għandna ħwawa speċjali tagħna u nħawruhom u affarijiet hekk tal-familja tagħna. Il-festa tal-Imnarja l-darb'oħra kienet organizzata mis-Segretarjat Parlamentari għall-Bidja, Sajt u Drittijiet tal-Annimali.